Francine Farrugia ngħatat il-ħelsien mill-arrest wara li l-ħamis bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront tagħha. B'evidenza preżentata fil-qorti turi li Francine Farrugia irnexxilha tgħaddi pagamenti doppji bl-użu ta' informazzjoni leġittima ta' ħaddiema tal-Emcast. Dawn il-pagamenti ma kinux jidhru fuq il-payslips tal-impjegati tal-Emcast. Francine Farrugia qed tiġi akkużata bi frodi u miżappropjazzjoni ta' aktar minn 2 miljun euro minn fondi tal-Emcast. U quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello ħareġ illi Farrugia kellha aċċess għas-sistemi tal-payroll, għalhekk kellha is-seta' illi toħroġ pagi doppji billi użat dettalji tal-impjegati tal-Emcast. Bl-ispettur jispjega illi kien jinħareġ pagament fuq isem impjegati varji imbagħad il-flus immorru għandha. Fix-xhieda tal-ispettur reġa' ġie spjegat illi kienu 1.9 miljun euro illi ġew trasferiti fir-Revolut ta' Farrugia fil-waqt illi 422,000 euro marru f'numru ta' banek lokali fil-kont ta' Francine Farrugia. Hija kienet ġiet arrestata u assistiet lil pulizija fit-tfittxijiet fil-proprjetà tagħha nhar il-11 ta' Awwissu. Hemmhekk il-pulizija sabu dak illi l-ispettur sejjaħ bħala numru impressjonanti ta' oġġetti illi kienu jiswew ħafna flus. Dan fil-waqt illi sabu wkoll numru ta' transfers kbar fil-kontijiet tagħha. Waqt din ix-xhieda xedet ukoll il-Financial Controller tal-Emcast Marita Brinkat illi spjegat illi qatt mandunat illi kien hemm problema dan għaliex il-bidliet minn xahar għal xahar fin-numri kienu minimi ħafna. Kien hawn illi tqajmu dubji dwar is-sistema u jekk is-sistema tidentifikax dawn il-problemi. Bis-CFO tal-Emcast tispjega li minħabba s-sistema tal-HR ma kienx ikollha biżżejjed żmien biex tiċċekkja l-bidliet illi jsiru wara l-assessjar. Fix-xhieda tagħha Brinkat spjegat li minkejja li kienet inkwetata dwar xi bidliet illi saru fil-payroll hija qatt ma għamlet audit tagħhom. Kif ma kienitx tagħmel audit wara li l-fajl li jingħata l-bank kien jinħareġ, fejn spjegat illi l-analiżi illi tingħata hi tal-payroll hija differenti minn dik tal-fajl tal-bank. Francine Farrugia illi għandha 31 sena qed tiġi akkużata li serqet 2.3 miljun euro mill-Emcast bejn l-2023 u l-2025 meta kienet taħdem bħala manager fid-Dipartiment tal-Finanzi fl-Emcast. Hija qed twieġeb mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontriha u ingħatat il-ħelsien mill-arrest.